tal-għada mal-partit laburista, mal-gvern laburista ma jemxejn hlif dejn. Dawn kienu l ewwel kummenti tal-kap tal-oppozizjoni u tal-partit nazjonalista wara l budget li prezenta l-gvern għas-sena d-dihla. Budget li qed proġetta l-istess deficit li kien għal din is-sena. Dan huwa budget fl-arja. Fl min kejja deficit ħafna ikbar mill-li wiet, ma wettax u dan fi kli mustess mux etnejdu għahna. Terz tal-mizuri tal-budget tas-sena l-oħra. Bernard Grek għalli li dan u gvern li dejjen li l-pajizna 5 biljon euro bejn l-2020 u l-2024 u li nesa li l-faċeċ sħax taħad-Dima. Dan u il illi nesa il-frontliners, nesa li nurses, li tobba, l-edukaturi, l-lessis u koll. Nesa u kol l pulizija Nesaw kol il-problemi il-gbar tal-bdiwa tana, tal-raħħala, tal-sajjeda. Uwa għalli fil-budget emmezuri tajbin l partit nazjonalista ilu jinsisti fuqom, fosthom dawk tal-medicini bxejn, bħal tal-IVF. Madankollu kollu l-budget ma kol fih ebda vizjoni fuq setturi ewlenin tal-ekonomija. Il-manifattura, il-turizmu u servizzi finanzjarji intesew fil-waqt li l-gvern ftaħar b'investimenti tal-Partit Nazzjonalista u ma ħareġ blebda ideja ġdida wara l-falliment tal-blockchain. Bellajtu wilhom fuq il-blockchain. Issa għettilom li hija buzzword, Ministru. Bernard grekki kritika żida minima fl-oli tal-ħajja ta' euro u 75 centezmu fil-waqt li fakkar fil-miljuni li l-gvern qed fuq f'konsulenzi. Euro u 75 centezmu għall-għoli tal-ħajja, imma flus għal vitals kellu il-miljoni. Flus u miljoni għall-elektrogas sap u jibqa jisib. Et nżidu d-dejn ta' pajizna berba miljon euro kull-jum u għall-pensionant il-gvern kellu. Wieħed u ċentezmu Il-kap tal-Partit Nazjonalista għalli għal-kemm il-Ministru Klajd Karwana għalli se jirranġa l-mekanizmu tal-kontijiet ma qalx meta se jgħamel dan. D dak li seraqna, et jgħajdlek, mux serja tjolna l-ura, għawnek jgħabillek u kol mal-Partit Nazjonalista. li il-weda tana i li jgħalsuk l-ura ta' dak li serqek. 50 miljon. Bernard Grek i referaw kol għal-fat li dwar governanza tajba fil-budget għembis żewġ sentenzi. Gvern nazjonalista ikun garanzija ta' pajis psaħtu biex fil imkien ikolna poplu psaħtu. Kristina Majra, Al-Net News.